Impjegata Ġermaniża Fly Gaming li għandha 26 sena nżamet taħt arrest wara li wieġbet mhux ħatja ta' importazzjoni ta' ħaxixa li ma' droga kienet interċettata mill-uffiċjali ta' dwana. Il-Maġistrat Natasha Galea Xiberra semet kif uffiċjal ta' dwana waqaf żewġ pakketti wara illi testa droga wera li dan jista' jkollu sustanzi illegali. Ġol pakketti l-uffiċjali sabu 4 vażetti suspettati cannabis illi kienu ntbagħtu lil ċittadina Ġermaniża bl-isem ta' Franziska Remus minn barra l-pajjiż. Id-Dipartiment ta' Dwana informa lill-iskwadra ta' kontra droga dwar il-pakketti li waslu Malta bil-baħar u aktar tard l-uffiċjali arrestaw il-mara li tgħix taslima. L-uffiċjal tal-prosekuzzjoni Justin Grek qalet lill-qorti li waqt it-tfittxija fl-appartament tagħha il-pulizija sabet 6 vażetti simili mimlija bid-droga suspettata cannabis kif ukoll 8,000 euro fi flus kontanti. B'kollox il-pulizija sabet total ta' madwar 720 gramma ta' ħaxix tal-cannabis, instabu wkoll traċċi ta' kokaina. Remus wieġbet mhux ħatja. Il-qorti ċaħdet talba l-ħelsien mill-arrest u konfermat talba tal-prosekuzzjoni sabiex jiġu friżati fuq l-assi kollha tagħha. L-avukat Simon Mikallef Stafraċ der għal Franziska Remus. Amerikan ta' 51 sena nżamm taħt arrest preventiv wara li tressaq fil-qorti ta' Għawdex Mixli li nhar it-tnejn li għadda fajn sielem fera gravement lis-sieħba tiegħu ta' nazzjonalità Rumena ta' 26 sena. Ħaġi Mixli quddiem il-Maġistrat Bridget Sultana illi weġġa serjament lis-sieħba tiegħu barma li taqtaw bil-ponta wara argument jaħraq fejn il-mara spiċċat biġrieħi frasa u saqajja. Il-koppja ftit li xejn ikkoperaw mal-pulizija fuq il-każ illi seħħ fl-appartament tal-akkużat illi ilhom jgħixu fih għal dawn l-aħħar 8 xhur. Il-koppja ilhom flimkien għal madwar 2 sentejn u nofs bl-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjubin kontrih, iżda baqa' miżmum taħt arrest preventiv. Prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Joseph Gawċi fil-waqt li għall-akkużat der l-avukat Timothy Bartolo.